Nilqakom mill-ġdid għal programm Etimoloġija. Il-programm li matulu qed nesploraw l-oriġini tal-kliem, l-idjomi u l-espressjonijiet li nużaw. Bħal-ġimgħat li għaddew għandna programm mimli daqs bajda. Għall-ewwel idjoma se jkollna mmorru ħafna lura fi żmien u għal darb'oħra se nitkellmu wkoll dwar isem ta' għasfur li ħa ismu mill-ħoss li jagħmel. Tlaqna minnu fih flimkien f'dan il-vjaġġ lejn l-etimoloġija. Il-kelma li se nibdew nitkellmu dwar llum hija żemżem, li ma nużawix waħedha iżda tinsab fl-idjoma li tintuża ta' spiss minn żmien żemżem. Kulħadd jaf it-tifsira tagħha, nużawha biex nirreferu għal xi ħaġa li hija antika immens. Immaġina xi ħadd li jkollu xi ħaġa li tkun għal qalbu titlob ilu u jgħidlek ma tarax dik ilha għandi minn żmien żemżem, jiġifieri dik ilha għandi ħafna. Ġieli nużawha wkoll b'mod ironiku. Pereżempju meta xi ħadd jilbes xi ħaġa antika u tgħidlu hemm x'ilbist, isek ta' żmien żemżem. Iżda aktar milli t-tifsira tagħha minn fejn ġejja din l-idjoma. Biex naslu għall-etimoloġija ta' din il-kelma, irridu mmorru lura ħafna u ħafna fi żmien. Mhux ta' b'xejn li żemżem tirreferi għal xi ħaġa li hija antika ħafna. Żemżem ġejja mill-isem ta' Bir Zamzam li jinsab dejn il-Kaaba f'Mekka. Dan jitqies bħala bir qaddis għal pellegrini Musulmani li jmorru Mekka biex iwettqu il-ħaġġ, jiġifieri il-pellegrinaġġ lejn Mekka li kull Musulman dejjem jekk iċ-ċirkostanzi jippermettu irid jagħmel imqar darba f'ħajtu. Hemm ħafna leġġendi marbuta ma' dan il-bir, iżda kollha jaqblu f'punt wieħed. Skont it-twemmin Iżlamiku, l-ilma f'dan il-bir ġie b'mod mirakoluż. Fil-qalba ta' din it-tradizzjoni hemm ukoll Ismail bin Abram minn Ħagar. Fil-Bibja u anke l-Quran naqraw kif Ħagar kienet is-serva ta' Sara, Marta Abram. Kienet Sara stess li tat lil Ħagar lil żewġa u minna kellu l-ewwel wild tiegħu wara li ma setax ikollu tfal minn martu. Iżda snin wara, Abram kellu wild ukoll minn Sara, jiġifieri lil Iżak. Kienet Sara stess li talbet lil Abram biex jibatlem lil Ħagar u lil Ismael għax bejniethom daħlet lejra u Sara ma riditx li ben is-serva jired dak li hu tagħhom. Meta sabu ruħhom fid-deżert, Alla ma ħallihomx waħedhom u din kienet il-wegħda tiegħu ma' Abram. Skont it-tradizzjoni, jiġifieri issa mhux l-iskrittura, Ismael u Ħagar spiċċalhom l-ilma. Ismael kien bilaċċ u beda jeqred biex jixrob. Ħagar kienet iddisprata tfittex l-ilma għal bina f'nofs id-deżert, bdiet tiġri lawnu lemm għal 7 darbiet f'xemx tiżreġ bejn żewġ għoljiet, Safa u Marwa. Kien hawn li Ismael beda jsabbat saqajh u minn fejn sabbat jingħad li ħareġ l-ilma. Propju għalhekk li fil-pellegrinaġġ tal-ħaġġ, il-pellegrini iduru 7 darbiet madwar il-Kaaba. Iżda forsi l-aktar leġġenda interessanti u li tinteressa lilna hija dik li tgħid li Alla kien bagħat lill-Anġlu Gabriel biex jgħid lil Ħagar li kienet iddisprata tipprova ssib l-ilma f'nofs id-deżert tal-bina. Jingħad li l-Anġlu Gabriel ħaffar l-art barqubu sakemm ħareġ l-ilma. U jingħad ukoll li l-isem tal-bir ġej mill-lajta repetuta ta' Ħagar, Żomm, meta ippruvat twaqqaf l-ilma li beda ħireġ minn din in-nixxija mirakoluża biex ma jinħelix. Skont it-tradizzjoni, ħdej dan il-bir, Abram bena dar lil Alla li ma' post jew binja illum hija magħrufa bħala il-Kaaba li għadha sal-lum il-ġurnata il-punt prinċipali tal-ħaġġ. Fil-fatt, dan il-bir jinsab biss ftit metri l-bogħod minn din il-binja. Iżda dwar l-etimoloġija ta' din l-idjoma se jgħidilna aktar il-professur Charles Briffa. Dina interessanti għax l-għonet hemm minħabba il-qedem tagħha din sewa, din il-kelma, hemm diversi idejat u leġendi. L-iktar waħda li hija forsi tispikka hija ta' Ħagar li kienet il-mara ta' Abram mal-mara biex ngħidu hekk
dik li warraba mbagħad u telqet fid-deżert sewa u kellha l-tifel u t-tifel tagħha fid-deżert kien mejjed bil-għaġġ. Sewa beda jitlob li ikollu xixrob. Sewa u b'miraklu mid-deżert beda ħireġ l-ilma. Rajtu xorob, eccetera, eccetera. Issa hemm min jgħid li għax sabtet saqajja u ħareġ l-ilma. Però li interessanti huwa li waħda mill-leġendi tgħid li Ħagar kienet darba minnhom qalet biex twaqqaf l-anġlu li ġie biex itihom l-ilma, qaltlu żomm. Fit-tieni parti tal-programm, kif għamilna f'xi programmi oħra, se nirreferu għal isem ta' għasfur. Anke dawn qed jinżlu tajjeb magħkom it-telespettaturi. Fl-aħħar ġimgħat rajna qasafar li ħadu l-isem tagħhom minn xebħ bħal fil-kassa l-Fras Servient, oħrajn mill-kulur tagħhom bħal l-isfar u oħrajn mill-abitat li fih jgħixu bħal l-asfur tal-bejt. Qasafar oħra ħadu l-isem tagħhom mill-ħoss jew inkella aħjar mit-pespisa tagħhom. Fil-fatt illum se nitkellmu fuq il-ġaħġaħ li bl-Ingliż jissejjaħ tree sparrow. Jekk taraħ dan l-asfur jiġbaħ ħafna lill-asfur tal-bejt li dwaru diġà tkellimna, anke jekk mhuwiex komuni daqsu. Tgħiduli imma għaliex ġaħġaħ għax iġaħġaħa. Fil-Malti nużaw din l-idjoma li tfisser tirranġa minn hawn u minn hemm. Pereżempju xi ħadd jistaqsik jekk hux se jirnexxielek tagħmel xi biċċa xogħol waħdek u inti twieġbu naħseb inġaħġaħa. Imma ġaħġaħ fl-isem ta' dan l-asfur ma għandha xejn x'taqsam ma' din l-idjoma u ma' dan is-sens. Ġaħġaħ hawn timi ta' xi ftit it-tifsira li jagħmel dan l-asfur. Din insejħula onomatopea, jiġifieri kelma li timi ta' ħoss. Nisimgħu flimkien it-tifsira ta' dan l-asfur. Smajtuh iġaħġaħ? Għandna diversi għasafar oħra li jisimhom jirrifletti l-ħoss li jagħmlu, fosthom pereżempju il-buċaqċaq. Iżda dwar dan l-asfur, isem ieħor li kellu anke l-għajta tiegħu, se jgħidilna aktar Jason Aloisio minn BirdLife Malta. Mela l-ewwel x'inhu huwa l-ġaħġaħ. Il-ġaħġaħ huwa dak li bl-Ingliż jgħidulu tree sparrow. Jiġbaħ ħafna l-asfur tal-bejt, ftit iżgħar, hemm xi varjazzjoni speċjalment fuq l-iswed bejn tal-asfur li jkollu marras l-asfur tal-bejt u l-ġaħġaħ. Partikolarità oħra hija li filwaqt li l-asfur tal-bejt ir-raġel u l-mara huma differenti fil-kulur, fil-każ tal-ġaħġaħ huma ir-raġel u l-mara ma jintarfux huma eżattament l-istess. Issa, dan l-asfur nafu li beda jbejjed f'Malta biex ikun preċiż f'Għawdex l-ewwel ma beda jbejjed għal-ħabta tal-1950, forsi kien beda jbejjed xi ftit qabel u mbagħad sakemm indonaw bih insomma. Imma bejjed għal-1950. U meta instab ibejjed dan, u mbagħad ftit beda jinfirex qatt ma sar komuni, ta' ġifieri mhux komuni daqs tal-bejt. Imma infirex minn dak iż-żmien u anke f'Malta. Beda jsejjaħ asfur tas-siġar li hija translation tal-isem bl-Ingliż tree sparrow. Meta mbagħad bdew jinnotaw in-nies dal-asfur ġdid, laqtithom l-għajta tiegħu fis-sens li nimmaġina jiena qed jaraw isfur jiġbaħ ħafna tal-bejt b'għajta differenti. U bdew jgħidulu ġaħġaħ hija imitazzjoni tal-għajta ta' dan l-asfur. Jekk tisma'
l-ajta tal-asfur tal-bejt u l-ajta tal-ġaħġaħ hija differenti sew. U dan huwa eżempju interessanti ħafna ta' kif il-poplu ħoloq spontanjament biex ngħidu hekk isem li ħassu komdu li jużah. U b'dik l-informazzjoni interessanti niġu fit-tmiem dan id-9 episodju tal-programm Etimoloġija. Grazzi li rġajtu kontu magħna. Il-ġimgħa d-dieħla nkomplu nesploraw l-oriġini ta' aktar kliem, idjomi u espressjonijiet. Sa dan it-tant inkomplu nożżu u napprezzaw il-lingwa tagħna. Saħħit. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda il-ġmil tan-noti titqatqat is-simpati